Il-kabinet ta' Robert Abela ma jidirx li għandu f'moħħu jinqatam il-kuntratt skandalus li l-Gvern Laburista għamel ma' Vitals biex tliet sptarijiet pubbliċi jittieħdu minant il-poplu u jitgawdew mill-privat li għadu sissa ma għamel xejn biex jitjieb is-servizz tas-saħħa. Bil-Gvern jibqa' jżomm segretezza assoluta dwar dan id-dil. Dan kien ikkonfermat mill-kap ta' ċivil Mario Kutajjar li wkoll is-segretarju tal-Kabinet meta mistoqsi minn Net News jekk se jibqgħu jiddefendu dan il-kuntratt. Dan wara li l-istess Kutajjar fil-qorti f'April li għadda ma rridx jippreżenta l-minuti tal-laqat tal-Kabinet dwar dan il-kuntratt meta staħba wara l-iskuża li dawn huma konfidenzjali. Mistoqsi minn dan l-istazzjon, is-segretarju tal-Kabinet qal li għadu jħoss li din ma kienet skuża xejn minkejja li kienu tas-Stewart stess li ħadu tliet starijiet minn tal-Vitals li qalu li l-kuntratt kien wieħed irregolari. Dak li jsir fil-Kabinet huwa protett bil-liġi. U hekk għandu jkun anke għad-demokrazija nnifisha. Inti taf li ma kienet skuża xejn. Visibilment skomdu wara l-aħħar żviluppi fil-kawża li għaddejja bħalissa fil-qorti, Mario Kutajjar dawwar kliemu fuq il-ħidma li qed isir fiċ-ċivil, iżda mbagħad ħarab milli jwieġeb jekk jinkwitax minn dan l-iskandlu fost lista twila li riżultaw fl-aħħar snin ta' Gvern Laburista. Jieħsibtek li llum se titkellem fuq il-passi kbar li qed jagħmel is-servizz pubbliku f'dal-qasam. Minflok qed tagħmlu hekk għalmenu miskom għalmenu tkunu daqsxejn diċenti u tagħmlu dawn l-affarijiet. Mario Kutajjar ilu jimmilita fil-Partit Laburista mis-snin 70 u kien il-mażul ewlieni ta' Joseph Muscat biex imexxi ċivil bħala segretarju tal-Kabinet. U din il-pożizzjoni kienet ikkonfermata minn Robert Abela meta rebaħ il-ġlieda l-leadership tal-Labor kontra Chris Fern. Għaldaqstant u kien il-persuna li ntalab biex jixed quddiem il-qorti fil-kawża miftuħa mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħalli tliet starijiet jingħataw lura lill-pubbliku. Madankollu kien għażel li ma jippreżentax il-minuti tal-laqat tal-Kabinet fost pressjoni minn Kastilja biex tinżamm is-segretezza u jibqa' ma jikxifx dak li ngħad dwar dan il-kuntratt skandalus fost il-membri tal-Gvern.